Għal darb'oħra il-kriżi fih dan il-Partit Laburista ddominat totalment l-attività politika tal-Labor din id-darba fl-imqabba f'mossa oħra li qed titqies minn ħafna bħala tentattiv ta' show of force favur Roberta Bela orkestrata minn Kastilja u sfida diretta fil-konfront tal-predeċessur tiegħu Joseph Muscat. Fil-pjazza quddiem it-tinda, Roberta Bela ntlaqa bandiera tperper b'wiġġ Joseph Muscat wara li fl-aħħar ġimgħat komplew il-botta u risposta bejn iż-żewġ klikek illi bħalissa ħakmu lil-Labor. Il-kriżi fil-kurituri ta' Kastilja u ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista hija waħda ċara, illi bi-sfida diretta lejn Muscat Bela ikkonferma storja żvelata minn Net News kif fuq l-għadba ta' elezzjoni ġenerali ħabbar li se jkun qed jabbanduna d-distrett ta' Raħal Twelidu ħal-Qormi biex jikkontesta fuq il-5 distrett, id-distrett illi fl-2017 kien ikkontesta fuqu l-istess Muscat. Id-deċiżjoni ta' Bela ma tantx niżlet tajjeb mal-klikka ta' Muscat iżda wkoll minn nies qrib il-Ministru Miriam Dalli illi bdiet tittama illi tkun l-istar candidate tal-Labor f'dak id-distrett. Minflok it-triq għall-għaqda, Roberta Bela għażel li għal darb'oħra jappella lil partitarji biex jinsew dak li sar mill-Partit tal-Labor qabel ma rifes passeħ f'Kastilja bħala Prim Ministru, messaġġ ieħor dirett illi ta' qablu spiċċa jħammarlu wiċċu. Stennew issa li ħaddieħor il-ħbib tagħna tal-Oppożizzjoni se jitkellmu aktar fuq il-passat. In-nies preżenti matul l-attività instigati minn nies qrib Bela jgħidu Robert. L-eloġu sforzat lejn Bela sokta bid-diskors tal-kandidata tal-Labor Amanda Spiteri Grek kif ukoll mill-Ministru Clint Camilleri b'dan tal-aħħar jagħmel referenza għal griżi interna. Beb tiegħi tħallux il-min jipprova jiżra s-sekrana fl-għalqa tagħna. Narrattiva ta' diviżjoni u attakk partiġan wieħed wara l-ieħor qabel aftaħar bil-100 li serjati ta' darba iżda il-Maltin u l-Awċin xorta mhux se jkunu qed jingħataw lura l-flus li nsterqu mill-kontijiet tad-dawlu l-ilma u isqanqas xi forma ta' żieda fl-għajnuna kontra l-olli tal-ħajja f'konferma oħra illi gvern tal-Labor jieħu lin-nies for granted. Kultant kważi jaqqas aħna stess ma nitkellmu dwarhom għax naħduhom for granted aħna stess. Dan fl-istess ġimgħa illi Bela nqabad illi kien jaqla 17,000 euro fix-xahar minn konsulenza legali mal-awtorità tal-ippjanar u għal ġimgħa oħra Bela ddeċida li jkompli jħalli l-ekonomija ostaġġ tal-inċertezza tiegħu fost stennija l-elezzjoni ġenerali tant illi għażel li waqqa' dan is-suġġett għaż-żufjet. L-elezzjoni qiegħda mhux aktar il-bogħod minn 4 xhur millum. Hija elezzjoni